Il-gvern ta' Robert Abela ma kellux għażla oħra li fli jbaxxi rasu u jemenda il-liġi tal-abort. Dan hekk kif il-gvern ma setax jaffaċċja r-riżenja tal-President George Vella. Hekk iddikjaraw il-gazzetti tal-ħadd wara li Abela għatta xhur sħaħ ikaxkar saqajh sakemm spiċċa daru mal-ħajt. Il-President Vella kemm il-darba kien tax jifhem li ma kienx se jiffirma dan l-abbozz ta' liġi u jekk iddaħħal l-abort f'pajjiżna kien lest li jirriżenja mill-kariga tiegħu. Robert Abela żgur ma kienx lest li jaffaċċja din ir-riżenja u ma kien se jaċċetta li t-tmexxija tiegħu tibqa' mtappna minn din ir-riżenja tal-President tar-Repubblika li kienet tkun l-ewwel darba li tiġri minn meta Malta saret Repubblika. Persuni li tkellmu mal-Malta Today qalu li kien ikun politikament imbarazzanti u kienet tinħoloq kriżi kostituzzjonali li kieku l-amministrazzjoni ta' Robert Abela kellha taffaċċja din ir-riżenja. Dan fil-waqt li artiklu pubblikat fil-Gazzetta illum jitfadaw fuq il-konflitti interni li ilhom snin għaddejjin fih dan il-Partit Laburista. Dan hekk kif huwa fatt magħruf li bejn il-President George Vella u l-President Emeritu George Abela missier Robert Abela hemm konflitt li jmur lura għal snin twal propju għaż-żmien ta' tmexxija tal-eks Prim Ministru Alfred Sant. U issa fil-każ tal-abort Robert Abela kellu jbaxxi rasu għal pressjoni li saritlu mill-President George Vella u jamenda din il-liġi, għalkemm il-Prim Ministru nnifsu aktar kmieni din il-ġimgħa ma għalax il-bieb għall-introduzzjoni tal-abort. Teskludi li l-gvern ħajimxi iktar qudiem meta nitkellem fuq il-kwistjoni tal-abort? Jiena dejjem tkellimt illi hemm diskussjoni mhux li tibda tamma li bdiet diġà f'diversi setturi differenti tas-soċjetà tagħna, dak li l-leġiżlajna dwaru jew se nilleġiżlaw dwaru issa fil-jiem li ġejjin ma jitkellimx dwar abort, però id-diskussjoni qed hemmhekk. Jiġifieri gvern ta' Robert Abela quddiem jaf jikkunsidra emendi oħra relatati mal-abort. Ġew ġibtek għatlek hemm kwistjoni ta' diskussjoni, dik id-diskussjoni għadha fi stadju bikri. Wara l-appelli li saru minn diversi NGOs mis-soċjetà ġenerali u anke mill-Partit Nazzjonalista, il-ġimgħa filgħodu il-Gvern ħabbar l-emenda għal-liġi oriġinali li kienet se tfisser l-introduzzjoni tal-abort f'pajjiżna, fejn saħaq li issa qed jikkwalifika xi tfisser periklu gravi li sta jwassal għal mewt tal-om. Dan fil-verità diġà jsir fl-isptarijiet tagħna, iżdissa kemm l-om u anke t-tobba se jkunu koperti bil-liġi.